Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għalli d-diskors tiegħu fil-Parlament brabta mal-emenda proposta għal kodiċi kriminali ġimdawwar u abbużat, mod ċar ma kellu l-ebda apoloġija x'jagħmel. Bernard Grech għal dan waqt li kien qed wieġeb mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon b'reazzjoni għal kritika kbira li jattira id-diskors tiegħu. Ħadd apologizza diskors li għamilt ħafna qalu l stajt weġġajt ħafna nisa. Naħseb illi meta wieħed jitkellem dwar affarijiet sex sensittivi, irid joqgħod xejn attent ukoll kif jabbuża minn anke l-mod ta' kif jipprova jdawwar anke minn naħa tagħkom Qed indawruha, gbur jiġifieri b'dak li. Jiena nibqa' naħdem u nistinka li xujja l-abort. Mistoqsija darba wara oħra mill-ġurnalist jekk għandux apoloġija x'jagħmel, Bernard Grech ma lissienx kelma waħda. Mhux ħadd apologizza ġifieri. Mhux ħadd apologizza ġifieri, mistoqsija ċempliċi jew lek gburi b'dak li qed. L-erba li għadda Bernard Grech għamel diskors fil-Parlament li ġie deskritt bħala wieħed insensittiv u xokkanti minn bosta individwi u entitajiet madwar pajjiżna. Id-diskors għamlu waqt l-istadju tat-tieni qari fil-Parlament hekk kif kienet qed tiġi diskussa l-emenda fil-kodiċi kriminali biex jiġu protetti kemm l-om kif ukoll il-professjonisti mediċi meta jkun hemm komplikazzjoni waqt itqala li tista' tpoġġi f'periklu lil ħajjet jew saħħet il-mara. F'dan id-diskors Bernard Grech kompla bil-kampanja ta' biża' li qed twettaq l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-konfront ta' din l-emenda.